Persuna li tgħix waħedha bidħul finanzjarju sa massimu ta' 21,635 euro se tkun intitolata għal benefiċċju tal-kera li laħħaq sa 4,200 euro fis-sena. Ġenitur waħdu b'żewġ titfal jew iktar li jaqla sa massimu ta' 26,216 euro se jkun intitolat għal benefiċċju ta' mhux aktar minn 6,000 euro fis-sena. U koppja b'żewġ titfal jew iktar bidħul massimu ta' 34,635 euro ukoll se tkun intitolata għal benefiċċju massimu ta' 6,000 euro fis-sena. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes ta' dawn id-dettalji f'konferenza tal-aħbarijiet dwar il-benefiċċju tal-kera li matula jnataw id-dettalji dwar iż-żieda ta' 1,000 euro fl-ammont massimu ta' dħul annwali fuq il-kategoriji kollha. Qal li ma' 3,100 familja u individwi qed jibbenefikaw mill-benefiċċju tal-kera li tnieda fl-2019 b'investiment ta' 10,700,000 euro fis-sena. L-intenzjoni tiegħu huwa li jgħin il-min jinsab fil-kera privata u s'intendi ovvjament jiġi kalkulat l-inkam tiegħu u anka d-dħul li għandu flimkien mal-kera li taħallas. L-idea hija li sa 25% biss ta' dħul tiegħu imur f'dak li għandu x'jaqsam ma' housing cost mal-kera, il-bqija mbagħad il-gvern jibda jissussidi. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Matthew Zerafa spjega li l-applikazzjoni għal benefiċċju tal-kera tista' ssir online fuq il-website tal-Awtorità. Kull ma jrid ikollok tippreżenta d-dokumenti ta' dħul tal-familja tiegħek kif ukoll tara li jkollok il-kuntratt reġistrat mal-istess Awtorità ta' Djar b'mod faċli online. Dan huma parti mill-numru ta' riformi li qegħdin nitilqu fuqhom biex nissimplifikaw u neliminaw il-burokrazija u l-pagament jirċivuh darba fix-xahar b'mod awtomatiku huwa parti mis-sistema li qegħdin nippromovu anke ħanifokaw ħafna fuqha din is-sena ta' Customer Centric Approach. Din hija waħda mit-18 l-iskema li tħaddem l-Awtorità ta' Djar.